oħra li salvak il-ħin il-bieraħ. Fil-Parlament fil-kontro replika tiegħu għad-diskors ta' Bernard Gregg brabta mal-budget, il-Prim Ministru Robert Abela innota numru ta' istanzi fejn toħroġ l-inkompetenza u anke l-ipokrezija tal-Partit Nazzjonalista. Però l-bieraħ, Sur President, jisu kien hemm xi naqra ta' żvilupp min-naħa tal-Oppożizzjoni. Kien se jitkellem u ngħid kien il-kap tal-Oppożizzjoni fuq proposta li kitbulu għall-anzjani ma ġitu tajba li skadilu l-ħin u ma laħaqx qra. Imma fid-diskors li qassam lill-ġurnalisti qabel beda jitkellem qed hemmhekk. Ħanaqra biċċajna wkoll kont se taqra. Hawnhekk il-Prim Ministru semma kif il-Partit Nazzjonalista qed iwiegħed miżuri li ilhom snin imwettqin minn Gvern Laburista. Kellu miktub li se jagħti allowance tal-għoli tal-ħajja lill-anzjani b'pensjoni baxxa. Sur kap tal-Oppożizzjoni din il-miżura ilna li wettaqniha sentejn sħaħ. Dr. Abela semma miżura li l-kap tal-Oppożizzjoni ma laħaqx qara fid-diskors tiegħu it-tnejn li għadda. Int kont se tgħid u għandek miktub u hemm il-medja tista' tikkonferma li tittati allowance vaga lil sezzjoni biss tal-pajjiż. Aħna taf xtajnihom 100 miljun euro bis-saħħa tal-mekkaniżmu addizzjonali tal-għoli tal-ħajja. U l-allowance li kont se titħadded wara l-bieraħ one-off allowance u l-mekkaniżmu tagħna huwa wieħed permanenti u jgawdi minnu kulħadd u mhux il-ftit. Imbagħad il-Prim Ministru għalhekk. Imma lek il-bieraħ estendejnilek il-ħin ta' biex inħalluk titkellem, ħalli l-poplu jkompli jifhem kemm intom xi preparati biex tiggvernaw. Fl-istess diskors il-Prim Ministru għal darb'oħra innota li l-Oppożizzjoni trid terġa' tieħu l-arloġġ lura. X'għalulna mill-Oppożizzjoni? Għalulna le mhux sostenibbli dawk. Dawk l-għajnuniet is-sussidji ġejda mela li mhux sostenibbli. Proset kap tal-Oppożizzjoni li jiddieħek bis-sussidji. Ara aħna x'nafu kemm huma importanti għan-nies. Tajnihom, qed intuhom u se nibqgħu nagħtuhom is-sussidji. Hawnhekk Dr. Abela innota kif il-partit ta' Bernard Gregg m'għandux il-kompetenza li jmexxi l-ekonomija tal-pajjiż. Ara meta inti jkollok il-prijoritajiet u l-kompetenza fiskali u ekonomika. Tqassam iktar, tnaqqas it-taxxi, tiġbor iktar u tnaqqas id-deficit. Ar intom, ir-riċetta tagħkom taħdem kompletament bil-kontra. Ma tqasmu xejn. Iżżidu t-taxxi, tiġbru inqas u tollu d-deficit. Ara, għadu kif qal, l-baqra jikola, pero fil-pre-budget document baqa jfittex il-beef. Għallek sieħbek, where's the beef? Where's the beef, għallek? Mara, vera tidħol għalihom inti, ta' ara, vera kexxun tidħol għalihom.